Fi żmien li ġej total ta' 111 tarbija mistennija jitwildu permezz tal-proċeduri tal-IVF b'37 minnhom ikunu minn trattamenti li bdew issa l-oħra minn ċikli li saru bej Ottubru u Diċembru li għadda. Dan fil-waqt li 74 tarbija oħra mistennija jitwildu aktar tard minn ċikli li saru fl-ewwel nofs ta' din is-sena. Dan joħroġ minn tweġiba parlamentari tad-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Ejjin Borġ wara mistoqsija mid-Deputata Laburista Romilda Zarb. Mill-istess tarif moti fil-Parlament jirriżulta kif it-total ta' trabi li twildu permezz tal-IVF mill-2013 lil hawn u ta' 998. B'dan ifisser li meta jiżdiedu it-trabi il-ġodda li jmiss l-ammont totali mistennija biss l-1100. L-aktar snin fejn twildu trabi permezz ta' din il-proċedura medika kien fl-aħħar 3 snin. Dan hekk kif issa l-oħra twildu 181 tarbija, fl-2024 twildu 161 tarbija, waqt li fl-2023 twildu 103 trabi. Sanittant minn mistoqsija parlamentari oħra d-Deputata Romilda Zarb joħroġ ukoll kif fl-aħħar 13-il sena kien hemm total ta' 4757 persuna li saru ġenituri jew huma ġenituri prospettivi sal-lum. Fl-aħħar sentej ukoll kien hemm l-akbar ammonti ta' persuni bħala ġenituri prospettivi. Dan hekk kif issa l-oħra kien hemm total ta' 774 ġenitur prospettiv, waqt li fl-2024 kien hemm 768. Dan waqt li sa l-oħra numru rekord sa nisa ħarġu tqal bl-IVF. Sanittant f'diskussjoni parlamentari dwar l-Awtorità għal Protezzjoni tal-Embrjuni, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Ejjin Borġ qal li pajjiżna għamel passi ta' xgant f'dan ir-rigward b'livelli aqwa minn oħrajn anke jekk ilhom joffru is-servizz minn ferm qabel. Is-suċċess huwa wieħed wiesa' imma fuq kollox lil minn dawn in-numri jfisser illi kellna suċċess kważi d-doppju tal-medja Ewropea u dik fl-aħħar mill-aħħar tfisser ukoll illi kellna iżjed persuni illi dejjem ħolmu illi jsiru ġenituri u ħajjiet ġodda. Fl-istess diskors tiegħu Dr. Borġ ukoll tenna li fl-ewwel mit-tjum tal-Gvern ġdid Laburista se titwessa il-proċedura tal-IVF biex aktar persuni ikollhom l-opportunità li jsiru ġenituri. Fl-ewwel mit-tjum ta' din il-leġislatura ser inkunu qegħdin naraw emendi illi wessaw il-lista ta' mart li għadlihom isir il-PGTM. Ovvjament se nkunu qegħdin inżidu dik il-lista sabiex aktar ġenituri jkunu jistgħu kollhom ulied